Il-familja tal-President Emeritu Agata Barbara għaddit bosta dokumenti u oġġetti prezzjużi oħra għal din il-familja lill-Università ta' Malta. Il-familja Barbara għamlet dan fuq xewqa li kellha Agata Barbara innifisha li kienet esprimit ix-xewqa li wara mewta tibqa' tkun ta' servizz għall-istudenti. Id-donazzjoni saret waqt il-ftuħ tal-wirja il-mixja tan-nisa fil-politika fil-bini tal-Università l-Antika fil-Belt Valletta. Kienet in-neputija tal-President Emeritu Jane Kirkhope li fost oħrajn ippreżentat il-proklama ta' meta s-Sinjura Barbara saret President u anke t-taħrika li rċifit qabel ġiet ikkundannata xahar ħabs minħabba l-irvellijiet tal-1958. L-arkivji ta' Barbara ġew ippreżentati lir-rettur tal-Università il-Professur Alfred Vella fil-preżenza tas-Segretarju Parlamentari għar-Riformi Giulia Farrugia Portelli. Din huma karti li huma dokumentati tagħha stess bil-kitba tagħha u kollox ta' kif tajtaw ta' meta kienet timur barra tfittex ix-xogħol ta' Ministru eċċetrek. Ritratt tal-proklama tagħha ta' meta saret President u ritratt tagħha ta' meta ġiet inkundannata xahar il-ħabs mħabba l-politika fin-1958. Kirkhope tiddeskrivi li tsieta bħala soldat li dejjem waslet fejn xtaqet minkejja li kienet mara qalet li Agata bdiet mix-xejn sa ma okkupat l-ogħla kariga tal-pajjiż dik ta' kap ta' stat. Din l-ewwel niżem kienet ix-xewqa tazzija li tħalli xi ħaġa għal kif tajt għall-istudenti Maltin biex ikunu jistgħu jitgħallmu billi kienet l-ewwel mara fil-Parlament, l-ewwel mara Ministru, l-ewwel mara President sewwa. Ir-rettur tal-Università u l-prorettur Carmen Samut taw ħar lis-Sinjura Kirkhope għal din id-donazzjoni u qalu li dawn l-arkivji se jgħinu lill-istudenti fir-riċerka tagħhom. Il-ftuħ tal-wirja sar mis-Segretarju Parlamentari għar-Riformi Giulia Farrugia Portelli li qed tmexxi l-quddiem riforma li għandha lan li aktar nisa jiġu eletti fil-Parlament. Farrugia Portelli qalet li permezz ta' din ir-riforma sa nassiguraw li 40% ta' dawk eletti jkunu nisa jew irġiel dan biex jiġi żgurat li ż-żewġ sessi ikollhom rappreżentanza ekwa fl-ogħla istituzzjoni tal-pajjiż. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.